Il membro europarlamentare Alfred Sant alle riforme economici presentate nel Commissione europea, riduicono sostenuti misure sociali. Da un anno fa, l'Europarl TV a Bruxelles, quando il Parlamento europeo approva le misure tal Commissione europea, biex ikunu implementati misure strutturali e fiscali in tutti i tal membri dell'Unione europea. Fl-waqt li sant jemmen li riformi strutturali huma meħtieġa, mandom xie fit naqir tal-model soċjali Ewropew. Tkellem favur miżuri li neħu l-monopoli, l-acċez dija maħjara servizzi, itneħija tal-burokrazija tal-gvern l-inċentivar ta' min jiproduċi u tħafif ta' partnerships mal-privat fost oħrajn. Fuq tema differenti l-membru Europarlamentari Mirjam Dalli qalet li pajizi għara puma kruċjali biex tinstab soluzzjoni għall-instabilita fil-Libja. Dan għalitu waqt il-program The Network li xandar fuq Euronews. Mirjam Dalli sostnit li sissa l-Unjoni Ewropea għadet pas lura u ċertu stati membri lan askinu għet jadċetta u dak li kien għet jidġri fil-Libja saħet li tixtieq tara sforz diplomatiku aktar b'saħħtu favur ftejim ta' Gvern ta' Unità Nazzjonali li huwa parti mis-soluzzjoni. Għalet u kolli li kwalunkwe azzjoni fil-Libja mdassir taħt il-mandat tal-ġnus Jekk Jek ridu nsibu soluzzjoni dejjima, għallura titkun soluzzjoni mill-Libjani għall-Libjani, d dalli. U l-membru Europarlamentari u viċi Chairperson tal kumitat tal petizjonijiet Marlin Mizzi, ġit maħtura bħala rapporter ta' soċjalisti u demokratiċi dwar ir-reviżjoni tal-inizjattiva ċittadini Ewropej. Din ta' dritt ġdid ta' inizjattiva leġislattiva li ċittadini. Ta' ċans li l-miljun ruħ jistaqsu li l-Komissjoni Ewropea biex tressaq proposta leġislattiva. lumer baw disajn inizjattiva biss kienu sottomessi li l-Komissjoni Ewropea. Marlin Mitzi saħet li ċittadini ma jafdawx l-Unjoni, ma jemnux li tirrapprezenta l-interessi tagħhom, iħossu għom il-botu frustrati peress li ma jafux fejn għandhom imorru meta jitħlu drittijiet tagħhom. Iktar minn qatt qabel għalet Mitzi hemm li jerġa' jinbena kuntatt maċ-ċittadini u u qodda li tagħti ċans lin-nies li jieħdu r-ridni ta'